Ekonomisti qed jinsistu li kontaminazzjoni tal-virus jaf ikollha effetti fermar mill-lockdown. Il-pariri kollha tat-tobba, tal-ispiżjara, tar-radjoloġisti tal-unions u tal-korpi kostitwiti kollha qed jappellaw biex mod urġenti tiddaħħal lockdown issa qabel ikun tard wisq bilan li jitwaqqaf il-kuntatt dirett tan-nies u t-tixrid tal-coronavirus. Iżda l-Prim Ministru għadu qed jirreżisti milli jieħu din id-deċiżjoni. Maħniex tal-fema illi għandu jkun hemm il-full lockdown. Il-full lockdown ifisser dbatija kbira għal poplu Malti u Awċi. Biex neħles mill-pressjoni kollha li qed tiġi minn kull naħa, nagħmlu total lockdown. Imma dik tiridu nifhmu li kollha l-konsegwenzi tagħha. Mhuwiex il-mument li nagħmluha. F'dan il-mument sensittiv Roberta Bela għażel li juża d-diskors tal-ħadd biex jattakka b'mod partiġjan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Jitkellem bir-rispett kollu lejh ma studjax is-suġġett. Se jien minix tabib jien avukat bħalu ma studjajt. Roberta Bela qal li f'pajjiżna se jkollna aktar każijiet bil-fors, imma rridu naraw stqar il-Prim Ministru li l-każijiet jiġu mifruxa fuq aktar ġimgħat. Kif għamel fl-aħħar jiem il-Prim Ministru rrepeta l-messaġġ ta' kalma, tranquillità u serħan il-moħħ filwaqt li baqa' jbeżża bl-effetti tal-lockdown li jibqa' jirreferi għalih bħala ħabs.